Ħajti, hekk iddeskriva il-Karnival Manuel Paċ li ilu għal dawn l-aħħar 34 sena jagħmel karru tal-Karnival il-ġmil tiegħu li fit-toroq tal-Belt Valletta mhux biss jgħid storja, iżda ipaxxi lajn bl-ispettaklu ta' kuluri u briju li joffri. Karru li id-dettal tiegħu jimpressjona u li għand definizzjoni il-kreattività. Waqt li kien qed jagħmel l-aħħar irtokki Manuel Armana li l-Karnival ifisser sagrifiċċju kbir. Għalina ħajjitna il-Karnival. Nagħmlu sagrifiċċju kbar għalih. Kemm jiena u l-partner tiegħi, Stefania. Tista' tgħid il-ħajja tagħna, mmorru d-dar aħna fuq xiex nitkellmu, fuq il-Karnival. Sagrifiċċju li jfisser ħidma minn tluħ ix-xemx Sanżula li flimkien ma' Manuel tagħmlu il-maħbuba tiegħu Stefania. Ix-xogħol tagħha jintlibes miż-żeffina li joħolqu l-briju fuq il-karru. Qalet li l-kostumi jiswew ħafna flus u jirrikjedu sigħat ta' ħidma. Tanax fi kliema il-livell tal-Karnival f'pajjiżna dejjem qed jola u għalhekk il-kostumi qed isiru dejjem aktar lussużi. Bluġġiet ta' ras ta' kull sena tkun it-tema tal-karru u tal-kostumi. L-idejat hija skont it-tema. L-ewwel ma tibda taħseb għat-tema minn wara l-Karnival stess, u mbagħad tibda tara x'tista' tiżvolġi fuq is-suġġett. Mhux is-suġġetti kollha jkollok x'tagħmel ħafna, għax ġieli jkollok suġġett tajjeb għall-karru ma tantx ikollok fejn tagħmel kostumi, imma prova tal-aqbara biex ikollok. Jiena u l-partner tiegħi l-Putullu speċi nagħmlu sajf sħiħ qabel ma nibdew naħsbu x'ħan nagħmlu nbidlu lem u nbidlu law sal-aħħar ġranet. B'dema fajneħ Manuel qasamana l-emozzjoni li jħoss xinjara il-karru miexi fit-toroq biż-żeffina jisfnu lebsin kostumi mill-isbaħ u lil dawk preżenti japprezzaw il-ħidma li jkunu għamlu. Emozzjoni xinnara li ħadem kollu sew u xinnara żeffina jisnu. Anke issa, nħossa, aħseb hemmhekk. Iżda jekk għandhom 700 sena biex dan il-mument jasal, għandhom entużjażmu ikbar biex tasal il-ġurnata li fija jibdew jaħdmu mill-imħażen il-ġodda li l-gvern se jagħmel fil-Marsa. 25 maħżen f'dak li qed jissejjaħ il-villaġġ tal-Karnival b'investiment ta' 5 miljun euro miksuba minn fondi Ewropej. Ilu fuq xi 25 sena nisma' ħadd il-kelma, jekk mhux iktar. Xin qalu li ħajsir, mela fl-aħħar mill-aħħar ħajkolli maħżen qisu d-dar tiegħi għax aħna hawn ngħixu. Ġifieri mhux għalija biss għal kulħadd. Jalla ikun lest illum qabel għada.